Jina jisimni Roberto Cristiano, viġi president ta' Gżira United Football Club. Trabbejt il-Gżira, mil-Gżira, u kolla mill 3 snin sindku tal-lokalità. Il-proġett Naqsam il-Muża ressaqni iktar qrib l-arti u l-kultura, partikolarment il-biċċiet tal-arti li hemm fil-Mużew Nazzjonali tal-Arti. Fost il-ħafna biċċiet tal-arti li hemm fil-Mużew Nazzjonali, jiena żelt l-iskultura ta' Antonio Xortino Ritm Vitej. Il-perfezzjoni tal-iskultura nqabbilha mal-perfezzjoni ta' tim tal-futbol li l-coach iħejji biex jirbaħ. Din l-għażla ser inkun qed naqsamha mal-pubblikun ġenerali li attendi l-clubhouse tagħna biex ikun jistgħu jaraw l-iskultura ta' Xortino.